Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzi ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa skont l-intenzjoni tal-familja Galja. Illum il-erba' u sejrin namlu il-Quddisa tal-Verġni imqazza Marija bħala it-tron tal-erf. Hekk illum ukoll it-tfal tagħna, żgħażagħ tagħna jibdew sena skolastika ġdida. Hekk jew nitolbu biex dawn iż-żgħażagħ, dawn it-tfal jikbru mhux biss fl-erf intellettwali, imma wkoll fl-erf qaddejs tal-imħabba ta' Alla. Nitolbu għalihom u għall-għalliema. Ejjew għalhekk ħuti fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Missier qaddis, Alla ta' dejjem, fil-ħnina tiegħek int waqqaft it-tron tal-erf Setan fil-Verġni imqazza Marija. Dawwa lill-Knisja tiegħek bid-dawl tal-kelma tal-ħajja biex bil-ħeġġa kollha timxi fid-dawl jiddi tal-verità ħatasal ferħana għall-arfien sħiħ tal-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb ta' Ġob. Ġob wieġeb lil sħabu u qal: ekku tassew u hekk inżomm jien. Kif jista' l-bniedem jieħu raġun ma' Alla? Jekk jogħġbu jidħol f'qorti miegħu lanqas iwieġbu waħda minn 1000, u għaref minn moħħu u ħila kbira. Min qatt ħarraxa miegħu u ħareġ bislim u jeżżes il-muntanji bla ma jintebħu u jaqlibhom ta' taħt fuq fil-korla tiegħu u jċaqlaq l-art mis-sisin tagħha u l-kolonni tagħha jitredu. Jikmanda x-xemx u ma titlax, jaqfel il-kwikeb u ma jfiġġux, u waħdu firex is-smewiet u saħaq dar il-monstru tal-baħar, u ħalaq l-ors fil-ġigant, it-trajja il-kmamar ta' nofsinhar, u jagħmel ħwejjeġ kbar ma nitmaħħomx, ma nifhimhomx eġubijiet blat. Jekk jgħaddi miħdejja ma narax, iwarrab minni bla ma nittendi bih. Jekk jiġi jaħtaf, min se jżommu? Min se jgħidlu x'għamel hemm? Kif nista' mela nwieġeb jien? Xi kliem nażel għal quddiemu għad li jien ġust u ma nistax nwieġeb u flok id-dritt ikolli nitlob il-ħniena. Jekk imħarku ma jweġibni xejn għad li nemmen li kelli raġun. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu jeħil l-sini ma s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. Jeħil l-sini ma s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. F'xatti xmajjar ta' Babilonja imqadna bil-qeda u bkejna aħna u niftakru f'Sion mis-siġar tal-luq tagħha dendinna ċ-ċetri tagħna flimkien. Jeħil l-sini ma s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. Għaxem dawk li jasruna talbuna nannulhom xi għanja, dawk li jeb maksuna stennew minna għana ta' fer. Għannuna mill-għana ta' Sion flimkien. Jeħil l-sini ma s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalem. Jeħil l-sini ma s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik
jekk ma nżommx il-Ġerusalem il-fuq minn kull ferħ tiegħi fl-imkien jeħil l-sini ma saqaf ta' ħalqi ma naftakarx fi Ġerusalem jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Minħabba fi Kristu rrit li nitlef kollox u not kollox bħala knis biex nirbaħ lil Kristu u nkun nisa fih. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. F'dak iż-żmien huma mexja fit-triq kien hemm wieħed li qal lil Ġesu: Tmur fejn tmur jien niġi warajk. U qallu Ġesu: il-volpijiet għandhom l-erjin tagħhom u l-asafar tal-ajru u l-bejtiet, iżda bin il-bniedem m'għandux fejn imitt rasu. Lil wieħed ieħor qallu: imxi warajja. Iżda dak wieġbu: ħallini l-ewwel immur nitfen lil missieri. Iżda hu wieġbu: ħalli lil mejtin jidfnu lil mejtin tagħhom. Iżda int mur u xandar is-saltna ta' Alla. U ieħor ukoll qallu: jien niġi mulej warajk, imma l-ewwel ħallini nsellem lil tad-dar. Qallu Ġesu: min qiegħed idu fuq il-moħħriet u jħares lura mhuwiex tajjeb għas-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmek illum irrispondejna jeħilli jilsini jekk ma niftakarx fejn Ġerusalem. Jeħilli l-sini ma s-saqaf ta' ħalqi. Għaliex is-salmista juża dawn il-kelmiet? Għaliex jekk għadna attenti, il-kelmiet tas salm hija l-għanja li l-poplu ludi beka u għamel waqt li huwa kien il-sejr fil-jasar tal-Babilonja. U meta kien għal-sejr huwa intebaħ bin-nuqqas, bl-inkapaċità li ju imur jitlob fit-tempju jiltaqa' ma' Alla. Ejjew nagħmlu din il-mistoqsija, anke l-Vanġelu jippreżentalna 3 persuni li jixtiequ iva jimxu wara Ġesu imma ipoġġu l-imma għax irrid nitfen il-missieri, għax għandi jekk, għax irrid nagħmel dan, ħallini imbagħad niġi. Ejjew nitolbu l-mulej Ġesu. Illum l-erba f'dan is-santwarju għażiż. Il-Madonna quddiem is-sejħa ta' Alla ma qaditx tgħid għax jien hekk u għax għandi hekk ħanagħmel dan imbagħad niġi. Imma trispondit biss ħajsir minni skont kelmtek. Ejjew eżies ma noqogħdux nitlajjaw. Ejjew nieħdu l-impenn li bis-serjetà kollha nibdew naħdmu ħalli nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħu. Ħuti illum il-mulej qiegħed jiġborna madwar il-mejda tal-kelma tiegħu u tal-Ewkaristija. Jew għalhekk inresqulu it-talbiet tagħna. Jitolbu mulej għall-Knisja ħatkun għalina verament l-għalliema spiritwali tal-ħajja. Nitolbu għas-saċerdoti u dawk kollha li huma involuti fit-tagħlim biex bil-ħajja tagħhom mhux biss bil-kelma imma anke bil-ħajja iwasslu
il-kelma tal-Evanġelju tiegħek. Nitolbu. Għalina il-koll li ġejna għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija sabiex niġġeddu dejjem fil-mixja tagħna wara Kristu b'impenn sħiħ ta' kuljum. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej biex tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Ejjew aħna wkoll dalgħodu nippreżentaw it-tfal u l-istudenti tagħna li qegħdin jibdew din is-sena skolastika ġdida. Jew nitolbu biex huma jikbru mhux biss fil-għerf intellettwali imma jikbru fuq kollox fil-għerf tal-ispirtu, fl-għarfien tal-imħabba ta' Alla u lejn xulxin. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier lilek nafdaw dawn ix-xewqat tajba tagħna bit-tama li jilħqu l-milja kollha tagħhom bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Qaddes mulej l-offerti li ġibnielek u bl-interċessjoni tal-Verġni Marija ħejji fi qlubna amara xierqa għall-għerf tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex fit-tieba kbira tiegħek meta waslet il-milja ta' żminijiet fil-Verġni Mqazza Marija temmejt il-misteru tar-rikonċiljazzjoni tagħna miegħek bi pjan inħejji qabel iż-żminijiet kollha fil-ġuf safi tagħha il-għerf ħejja amara għalih u twilet fi żmien dak li ħalaq kull żmien biex bħala bniedem ġdid ineħħi minna il-bniedem il-qadim u jagħtina fih innifsu il-bniedem il-ġdid. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismowit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osan. Għaddejs tassew int mulej inti lajn ta' kull qudusija. Għaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal
Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jenata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġarad dil-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u bixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li xxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Bitqarbina mqazza li jammilna mulej, sawwab fi qlubna id-dawl tal-erf li bih b'mod tal-aġeb kienet imdawla il-Verġni Marija biex narfuk tassew u inħobbuk b'qalbna kollha. Bi Kristu Siedna. Ndu flimkien it-tlet Avamarijiet u npoġġu hekk fi ħdan Omna Marija l-istudenti tagħna, iż-żgħażagħ tagħna li qegħdin jibdew din is-sena skolastika. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.